Pjan konkret ta' kif se jorsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, pjan li l-Partit Laburista dedika żmien fuqu biex studjah u ddiskutih mal-esperti Maltin u barranin għal il-mexxej Laburista Joseph Muscat. Dan il-pjan konkret se nkun qed nieħu responsabilità tiegħu jien direttament bħala Prim Ministru kemm il-darba ningħataw il-fiduċja fid-9 ta' Marzu li ġej flimkien mal-Ministru responsabbli mill-qasam ta' l-enerġija. Huwa proġett nazzjonali illi minnu ħajgawdi kulħadd. Huwa pjan li se jinċentiva wkoll l-għaqal fl-użu tal-enerġija. Minn dak li rajtu hawnhekk ma' l-ebda prototip, m'hemm l-ebda tip ta' esperiment, m'hemm l-ebda tip ta' teknoloġija li għadha fi stat embrioniku. Kull ma qegħdin taraw hawnhekk huwa teknoloġija tried, tested u li teżisti għexieren eżempji dwarha fl-Ewropa. Joseph Muscat qal li jinsab pożittiv li s-settur privat se jirreġixxi tajjeb għal proposta tal-Partit Laburista. Aħna nemmnu konvinti u għandna biex ngħidu hekk reazzjonijiet pożittivi ħafna internazzjonalment illi f'qasam tal-enerġija fejn huwa kruċjali fejn qed noffru fil-fema tagħna deal tajjeb ħafna ħajkun hemm kumpaniji internazzjonali tal-enerġija u ngħid jien anke persuni lokali, kumpaniji lokali li ħajkunu interessatissimi f'dan il-qasam. Qal li l-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista se jħalli impatt tajjeb fuq l-ekonomija u jinħolqu impjiegi ġodda. Qegħdin nagħtu boost enormi fil-fema tiegħi lin-negozju. Qed nagħtu boost enormi lill-industrija, lill-manifattura, lill-lukandi, lill-ħwienet iż-żgħar, lis-self-employed. Fejn qegħdin ngħidulhom li ħannaqsulhom kwart u hekk ħanagħmlu ħannaqsulhom kwart mill-kontijiet tagħhom tal-enerġija. Din hija mod ta' kif ħanipproteġu l-jobs u ta' kif ħanoħolqu jobs ġodda. Joseph Muscat għamilha ċara li mhux ser ikun hemm lob bid-djun li għandha l Malta u hemm impenn biex gvern ġdid jonorhom. Qal li se jinżamm is-sussidju ta' bejn 25 miljun u 30 miljun euro li llum il-ġurnata l-gvern qed jagħti lil Malta. Joseph Muscat qal li r-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma se jibda f'perjodu qasir fi żmien 12-il xahar fejn l-ewwel jibbenefikaw minnu il-familji imbagħad in-negozji. U hemm ir-rieda politika, ġifieri dan il-gvern kellu rieda politika li biex biddel il-pjan strutturali u lokali biex jinbena parlament ġdid, għamilhom f'ġimagħtejn 3 ġimgħat. Aħna għandna rieda politika li ma noqogħdux indumu biex niddeliverjaw il-roħs fil-kontijiet. Il-mexxej Laburista mela ċara li sakemm fi żmien sena minn wara l-elezzjoni ġenerali jidħol fis-seħħ ir-roħs fil-kontijiet mhux ser ikun hemm żieda fil-kontijiet. Apparti l-flus fil-but, dan il-pjan jagħti spinta kbira lil kwalità tal-ħajja tal-individwi u l-familji li jgħixu fin-nofsinhar ta' Malta. L-ambjent se jmur tajjeb għaliex se jintuża fuel aktar nadif, tingħalaq il-power station tal-Marsa u tingħalaq ukoll il-power station l-antika ta' Dellimara. Is-Sawt ma jistax jibqa' jitqies bħala dumping yard ta' pajjiżna. U l-Sawt laqqas l-ebda parti oħra ta' dan il-pajjiż. U ħada qegħdin ngħidu ħanatu lura lill-familji tan-naħa t'isfel ta' Marsa Xlok, taż-Żejtun, tal-Inħawi kollha u tal-Marsa wkoll għax ħanagħlqu l-power station temmek. Ħanatuhom lura kwalità tal-arja li xraqilhom bħal kull familja oħra f'pajjiżna. Fl-istess ħin gvern ġdid jibqa' dej bl-iskemi tal-pannelli solari u kull min għandu ftehim mal-gvern fuq feed-in tariffs se jibqgħu jiġu onorati. Joseph Muscat assigura li l-pjan propost mhux se jdaħħal fi spiża lill-pajjiż. Dan il-proġett mhux qed naraw li ħajkollu l-ebda impatt baġitarju fuq pajjiżna. L-involviment tas-settur privat ifisser li dan il-proġett, dan il-pjan, din ir-roadmap mhux ħatfisser żieda fid-deficit jew żieda fid-djun ta' pajjiżna. B'dan il-pjan fl-aħħar se jsir xi ħaġa fuq l-Ena Malta biex il-kontijiet jorħsu u tiġi salvata l-Ena Malta għal Joseph Muscat. L-għażla li għandu qudiemu il-poplu huwa jew li nħallu kollox kif inhu, jew li nagħmlu din il-bidla fid-direzzjoni. Li nħallu kollox kif inhu ma jfissirx li l-kontijiet jibqgħu kif inhuma. Li nħallu kollox kif inhu kif qalet il-Kummissjoni Ewropea stess tfisser li jibqa' dan il-gvern u dan il-gvern diġà għandu l-intenzjoni li wara l-elezzjoni li ġejja kif kixfitu l-Unjoni Ewropea stess jolli l-kontijiet. Min-naħa l-oħra aħna qegħdin ngħidu mhux sempliċement ħarraħsu l-kontijiet u mbagħad naraw minn fejn inġibu l-flus. Minflok aħna qegħdin ngħidu
ħanbidlu il-mod ta' kif tiġi ġenerata l-enerġija f'pajjiżna, għandna fiduċja lis-settur privat ħajkun qiegħed ikun pożittiv ħafna għal din it-tip ta' involviment. Ħanintroduċu s-settur privat f'dan il-qasam fil-waqt li nipproteġu lil ħaddiema tal-Ena Malta, nipproteġu l-Ena Malta bħala entità u ħammorru għal energy mix illi fil-waqt li tħassar l-użu ta' heavy fuel oil minn pajjiżna u nibbażaw fuq sistemi ferm aktar sostenibbli ħanraħsu il-prezz tad-dawl u ħankun qed inraħsu wkoll